Ir-rapport ta' investigazzjoni tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew dwar il-Panama Papers, magħruf bħala l-Pana Committee, ikkonferma dak li ilu jsostni l-Gvern Malti. Is-sistema tat-taxxa f'pajjiżna hija skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea u l-OECD li hija l-Organizzazzjoni għall-Iżvilupp u l-Kooperazzjoni Ekonomika. Ir-rapport li segwa investigazzjoni twila fosthom biżjarat f'pajjiżna mill-membri tal-Kumitat jagħmilha ċara li rriżulta li Malta adottat ir-regoli kollha tal-Unjoni Ewropea dwar is-suġġett kemm f'dik li trasparenza kif ukoll f'dik li l-ġlieda kontra l-frodi u l-ħasil tal-flus. Malta transposed EU rules and respects OECD standards in terms of transparency, fight against tax fraud and money laundering, jgħid preċiżament dan ir-rapport estensiv. Bekk iġib fix-xejn ukoll il-kritika ta' mezzi tax-xandir f'pajjiżi kompetituri ta' Malta li jsostnu li Malta hija tax haven. L-istess rapport jirrikonoxxi li s-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna hija waħda attrajenti ħafna, iżda dan ukoll b'konformità mal-istandards Ewropej u internazzjonali. Fil-fatt, ir-rapport jgħid the Maltese tax system is very attractive and in line with current international and EU standards as regards harmful tax competition. Il-pubblikazzjoni tar-rapport ġabet reazzjonijiet immedjati bil-Gvern jilqa' l-fatt li r-rapport ġab fix-xejn l-allegazzjoni li Malta hija xi tax haven. Il-Gvern innota kif ir-rapport jikkonferma wkoll li Malta u s-sistemi tagħha huma suġġett tar-reviżjoni tal-eżma l-Awtorità Ewropea Indipendenti li lan tagħha huwa li tippromuovi swieq finanzjarji stabbli u korretti. Il-Gvern innota wkoll kummenti dwar il-fatt li d-direttiva kontra l-ħasil ta' flus għadha mhix fis-seħħ u qal il-Gvern ukoll mess li jkun implementat sal-aħħar tas-sena. Irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li dan iġib fix-xejn kampanji kontra pajjiżna fl-aħħar xhur minn min għadu interessat jimmina l-kompetittività ta' Malta. Bil-ħasra tkun li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista rikbet fuqhom u tagħthom in-nar bit-tama li tagħmel ħsara lill-Gvern. Ir-rapport jagħti raġun lill-Gvern fl-argumentazzjoni tiegħu quddiem l-akkuża li Malta hija xi tax haven. Ir-rapport għandu jiftaħ ukoll għajn l-Oppożizzjoni biex tieqaf tilab il-lob partiġjan u fuq din il-kwistjoni terġa' tifhem il-ħtieġa ta' għaqda nazzjonali kif wara kollox f'pajjiżna kellna għal bosta snin.